Il-Fondazzjoni Nazzaret tamministra 3 djar illi residenti fihom huma persuni b'diżabilità illi jew m'għandhomx familja jew għal raġuni jew oħra ma jistgħux jgħixu mal-familja tagħhom. Angelo Zara, President u Amministratur ta' Fondazzjoni Nazzaret, jgħid illi organizzazzjonijiet bħal dik tagħhom f'pajjiżna illi joffru residenza lil persuni b'diżabilità mhumiex qegħdin jiġu mejjuna kif suppost mill-Gvern. Għajnuna illi jagħti l-Gvern lill-NGOs. Naħseb, mhux naħseb, hija ftit ħafna u forsi mhux imqasma lanqas ġustizzja. Fondazzjoni Nazzaret, jgħid Angelo Zara, għandha problemi finanzjarji kbar u l-Gvern qed ikompli jnaqqar aktar mill-fondi tagħha. Għandna 14 l-impjegat full-time. Għandna payroll fis-sena 172,000. Il-Gvern tagħna l-aħħar dis-sena 52,000 sussidju. Minnu irridu ntuħ lura 17,000 National Insurance tal-impjegati. Għal minn hekk il-Gvern ma baqax jagħti għajnuna lill-Fondazzjoni Nazzaret fuq ħlas tal-kontijiet tad-dawl. Energy benefits, ħanejt, fl-2009 ħadna 3,000 u xi ħaġa, fl-2010 ħadna 1,300, l-2011 ma ħadna xejn. Energy benefit da. Il-problemi finanzjarji kbar li għandha l-Fondazzjoni Nazzaret waslu biex is-sena li għaddiet din esperjenza deficit ta' 46,000 euro. Il-Fondazzjoni tagħna spiċċajna b'46,000 minn taħt deficit. Issa dis-sena ma nafx se jiġri, għax dan tagħmel deficit is-sena l għaddiet tagħmel ieħor dis-sena, innaqra li jkollok ħaniftehmu mwarrab ħriġtu. Jiġifieri nixtieq nara aktar għajnuna min-naħa tal-Gvern.